Saltna ta' dritt, saltna tal-iżviluppaturi. Il-poplu spiċċa mċaħħad mill-ġustizzja edin jitmejlu bil-qrati. Din kienet lajta li spikkat is-sibt filgħodu fil-Belt Valletta waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Moviment Graffiti flimkien ma' 9 għaqdiet ambjentali oħra quddiem Kastilja. Fl-aħħar jiem l-awtorità tal-ippjanar approvat numru ta' applikazzjonijiet dwar żviluppi irregolari f'Għawdex, żviluppi li mhumiex konformi mal-liġijiet tal-ambjent u l-iżvilupp. Mhux tal-li hekk tal l-applikazzjonijiet oriġinali ta' dawn l-iżviluppi li diġà nbnew ġew irrevokati mill-Prim Imħallef fil-qorti tal-appell. Il-permess tagħhom ġie mħassar mill-qorti. Deċiżjoni ċara tal-qorti li tgħid li dak il-permess ma kellu joħroġ qatt għax kien ċarament imur kontra il-politiki tal-ippjanar fis-seħħ. Fi kliem laqdiet din is-sitwazzjoni hija inġusta għaliex għalkemm il-qorti kkundannat dawn l-iżviluppi, l-awtorità tal-ippjanar kellha l-ardir li taċċetta tipproċessa u saħansitra ta' prova binijiet li mhumiex approvati skont il-policies tal-ippjanar. Laqdiet sejħu dawn il-manuvri bħala frodi b'detriment għal poplu. Is-sistema kollha tal-ippjanar u l-ġustizzja qed tiġi mormija mit-tieqa. Qed tgħid li jagħmlu x'jagħmlu n-nies anke meta jieħdu l-każ il-qorti, anke meta jirbħu l-każ, da kollu ma jiswa xejn. L-awtorità tal-ippjanar qiegħda tkun din id-dittatur li tmur il-fuq mill-liġi, il-fuq mill-qrati, il-fuq mir-regoli u tagħmel li trid. Dan huwa ħaġa gravi ħafna x'hawnhekk mhumiex dawn l-applikazzjonijiet biss, din hija s-saltna tad-dritt kollu li qed tiġi imminata biex minflok ikollna is-saltna ta' l-iżviluppaturi. Jidher ċar li l-awtorità tal-ippjanar għax m'għaddietx mill-bieb ippruvat tgħaddi mit-tieqa u ġiet taqgħu tqum mis-sentenza li ngħatat fil-qorti tal-appell. Għaldaqstant laqdiet ambjentali ssaħħu li dan qed jgħeddet kemm is-sistema demokratika kif ukoll is-saħħa fiżika u s-saħħa mentali tal-komunità. Laqdiet appellaw lill-Gvern sabiex jieqaf jagħmel ta' rasu u jgħaddi romblu minn fuq kulħadd mingħajr ma jqis il-konsegwenzi gravi li qed joħolqu dawn l-azzjonijiet. Din id-direzzjoni li ttieħdet li jibdew jiġu sanzjonati binjiet li l-qorti qalet b'mod ċar li huma illegali din għandha tieqaf immedjatament għax hija ta' teddida enormi għas-saltna ta' dritt, ġifieri daw l-appelli, daw l-applikazzjonijiet m'għandhomx jibqgħu jiġu ipproċessati, il-permess li ħareġ diġà għandu jiġi rrevokat u għandu mill-ewwel ikun hemm riforma fil-liġi tal-appelli biex waqt li jkun għaddej appell il-bini ma jsirx. Desiree Grek, Net News.